is situazzjoni is-sitwazzjoni prekarja fil-Baħar Mediterrane, kif rapporti internazzjonali jindikaw li mal-kosta Afrikana Emijiet ta' dajes li qed jaqsmu minn dan il-kontinent lejn l-Ewropa. Infatti fl-aħħar l laqda l-arm phone rapportat li hemm kważi 300 persuna fil-periklu fl-ibħra taż żona Maltija tat-tiftix u salvataġġ. Laqda spiegħat li dawn il-persuni ilhom bejn sema u ilma għal kważi jumejn fil-waqt li saħqet li l-awtoritajiet Maltin mux qed iwieġbu għas-sejħa għall-għajnuna. Il-ħamis feġġew l-ewwel rapporti ta' 80 immigranti li kienu jinsabu bejn sema u ilma għabbor dingi imdaqas li spicċaw maqbuda f'nofs ta' bahar minħabba li kellum xsarat fil-magni. Kolloċet jindika li daw l-immigranti tal u mill libja f'daw l-axħar jumej dal numru zdiet għal madwar 270 immigranti. ġi oħrat jaslu anki sal-kosta taljana fej matul il-jum tal-ħamis kienem rapporti ta' xiren ta' migranti li daħlu pozzallu mill-autoritajiet taljani fos dawn kienem 17 il tifla. fl ta' din sena 96 immigrant kienu salvati fis żona tal-essejjar ta' Malta, għal-kemma nafuċ jek dawn inżammuċ f'pajizna jowle.